Il-ħaddim Malti ħaqqu aħjar, il-ħaddim Malti għandu dritt li jidħol għax-xogħol b'aspirazzjoni li jikber fil-ħiliet u fil-kundizzjonijiet tal-impjiegi. Dan qaluh il-kellim ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Raġus u l-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Ivan Castello f'messaġġ lill-midja li għaddew minn quddiem l-uffiċċju tad-direttur tax-xogħol fil-Belt Valletta. Bħalissa għandna sitwazzjoni fejn f'dan il-pajjiż għandna li nafu bihom biss aktar minn 5,000 impjieg prekarju promossi mill-gvern li tagħhom il-gvern stess mal-awtoritajiet pubbliċi tramite kontratturi privati. Hekk qegħdin wettqu din il-wegħda jispiċċa xogħol prekarju. Il-Partit Nazzjonalista fakkar li waqt li fl-Ewropa diskussjoni bħalissa dwar kif il-pajjiżi ser jollu l-paga minima u jagħtu s-saħħa lil ħaddiem għal negozjar kollettiv f'pajjiżna il-Gvern Laburista jippromovi huwa stess il-pożizzjoni dgħajfa tal-ħaddiema permezz ta' eluf ta' kuntratti inviżibbli għal xogħol ta' servizz pubbliku li jista' jgħaddi tramite kuntratturi privati li minnhom isiru sinjuri il-ftit imma fuq dar il-ħaddiem. Ivan Castello minnaħa tiegħu qal li l-Gvern qed jippromovi l-ksur tal-liġi tax-xogħol u dan ma jistax jibqa' jsir b'xogħol li jkollu l-barka tal-ogħla uffiċjali tal-Gvern. Il-Gvern bħala l-akbar employer ta' pajjiżna qiegħed jikser il-liġi. U kif qiegħed jagħmel dan? Il għaliex ħaddiema li qegħdin jaħdmu fl-istess post qed jagħmlu l-istess ħin, l-istess xogħol, taħt l-istess kondizzjonijiet, taħt l-istess post, ġifieri bħala location qegħdin jitħallsu brata differenti. Il-kellima qalu li bħalissa l-Gvern stess qed jippromovi l-ksur ta' dan il-prinċipju bl-arranġamenti moħbija li għandu ma' kuntratturi privati li qed isiru sinjuri minn fuq l-eluf tal-ħaddiema b'kuntratti prekari. B'kuntrast, il-qafas tal-politika tal-Partit Nazzjonalista huwa mibni fuq fatturi oħra li dan il-Gvern warrab kif il-politika tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed tħares lil kulħadd u tgħin biex il-ġid komuni jissaħħaħ.